Is-suppost ċanfira qawwija li l-Parlament kellu jagħti lid-deputat Laburista Rosjan Kutajjar ma kienet xejn ħlief ittra ta' informazzjoni dwar id-deċiżjoni li ttieħdet fil-konfront tagħha. Il-Journal Times of Malta rrapporta kif wara d-deċiżjoni ta' ċensura li ttieħdet fil-konfront tagħha tlieta li għadda mill-Kumitat Parlamentari għall-Standards fil-ħajja pubblika wara l-instabet ħatja bi ksur ta' etika għax ma ddikjarax dħul ta' eluf ta' euro minn dil mal-allegat kompliċi fil-qtil ta' Defni Caruana Galizja, Jorgen Fenek, l-Speaker Anġlu Farrugia kellu jibgħat ittra ta' ċanfira fil-konfront tad-deputat Laburista. Madankollu, dik li kellha tkun ċanfira mill-Speaker spiċċat inbidlet għal ittra li sempliċement informa lil Rosjan Kutajjar b'dak li ddeċida l-Kumitat Parlamentari. Fil-fatt jirriżulta li jirċevit ittra mill-iskrivan tal-Kamra li spjegala li kien imqabbad mill-Speaker jinforma bid-deċiżjoni fil-konfront tagħha. Id-deputat nazzjonalista Kerel Aquilina li flimkien mad-deputat Teris Komodini Kakija jirrappreżenta lil Partit Nazzjonalista f'dan il-Kumitat Parlamentari għall il-ġurnal li l-ittra kienet il-bot ħafna miċ-ċanfira li l-Kumitat iddeċida dwarha f'dak li sejjaħ bħala każ ieħor ta' falliment f'istituzzjoni tal-Istat. U qal li normalment ittra ta' ċanfira tinkludi dak li l-persuna tkun għamlet ħażin għaliex u x'kellu jsir biex dan ikun evitat. Madankollu din litraturi li dan ma kienx il-każ u dan juri li l-Kumitat għandu bżonn riforma drassika la darba qal li reġa' ma laħaqx l-oġġettivi istituzzjonali tiegħu. Matul sessjoni tal-Kumitat Parlamentari, iż-żewġ deputati nazzjonalisti talbu li l-membri preżenti ikunu informati minn qabel bil-kontenut tal-ittra li kienet se tintbagħat lid-deputat Laburista. Madankollu it-talba tagħhom ma kienitx aċċettata. Dan wara li l-Kumitat sema kif il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika George Hisler sab li l-eks segretarju parlamentari ħatja li ma ddikjarax dħul minn beħ ta' proprjetà li fih kien involut Jorgen Fenek. Fid-dawl ta' dan, Kerel Aquilina u Teris Komodini Kakija talbu li Kutajjar tkun sospiża mill-Parlament għal xahar. Madankollu d-deputati tal-Gvern, il-Ministru Edward Zammit Lewis u l-Whip Glenn Bedingfield ma qablux ma' dan.